Jekk titkellem Markus u li kien nifsek, ejja għallimtek minn u tara tu li kien nifsek s-saf l-axħar, u l-derjim fi x-xot xorta jalli. Le. Pottejtinna kull. Sama, tlana l-intro u nibdew. Mux ħajkonna podcast, kullħat għandu podcast, il-buċer ta' war għandu podcast. U mux podcast. Mela, guys, edinaw u l-lum għanna mistidnin kbir ħafna. L-lum kolla gbar. Extra large. Jien nider vera l-żajr. Markus. Għanna il-leġendarju Mario il-Panzer. Id-dereċi għemmek sieħ bi għemmek. Tal-ostra da bis-sens tal-ostra. Sija, għabba man kelmu l-Panzer, ningrazzjaw l-sponsors tagħna li huma Planet Console li huma ħanut obviously tal-geeks li anka ġabunna l-mag li qed juża l-Panzer u l-affarijiet kollha. Ningrazzjaw l-Solo Caffe tal-kafe li provdunna u tista' sibuhom minna x-xar u obviously jekk tridu titlu fil-Patrion tagħna għandna l-Patrion il-link hawnhekk. Kif tafu Mario il-Panzer huwa wieħed mill-iktar geeks kbir f'Malta u anke speċi jagħmel live streams fuq Facebook. Jivinta conventions, kull ħaġa tal-geeks tara hemmhekk daqqa cosplay daqqa hekk u hekk. Meġnun ieħor. Wala mhux meġnun kontent ferħan. Jindabx aħna fanatics, you know, we're fanatics. Ma nafx kelma bil-Malti għata fanatics. Fanatiċi, x'fanatiċi. Ejja, għanna bżon li tallem il-Malti li ma dan armi. Jina biex inkunu nas, jina għandi skuża xin nofs l-Ingliż, imma da pur Malti u da xorta jħawwa. Naqra li għaw ġifiri d-ġet il-kelema ħjar minnek. Għaxina mdorri bil-Malti antik imma jena, għaxina fid-dar tiegħi il-Malti tiegħi like n-nies. Tarrazzet. Blonnella kollha din naħseb id-dar tiegħek. Isma, il-klim nuża jiena ħafna nies mhux ħajjessahom xi kultant għax jgħidu dawn il-fejn x'qed dawn il-kliem. Tarraħal. Minn dawk li biex jidħol ħalib jerdaw iż-żejsu dal-baqra. Per il-bieraħ kont id-dar u għalt li l-embut u l-embut jiena f'moħħi jiena l-embut ma tax tisbaħħa kelma tafu x'inhu l-embut. Naf x'inhi. Jien ma nafx. Ma jafx x'inhi dal. Ma jien again nofs l-Ingliż, no jien ma naf. L-embut, asla bl-Ingliż l-embut. Funnel. L-embut mhux naġa ġabut. Ma xinqaluli tad-dar l-embut. Jien qed nipprova l-embut sa x'inhi. Daħħal l-embut f'sorbu. Proset, all right. Għajdenna naqra Panzer fuqek. U kif sekk bdejt tiskopri daw l-affarijiet, kif tħalt fija d-dinja tal-geekizmu? Ħana jidu għekera, meta kon zaħir, tipo, nistamu daqra ħazin di. Meta kon zaħir bit-toys fidi, Skonx toys. Ħana komplu il-ġugarelli. Għaxan kalli tilabbi jom xorta għad nistamu Mux il-fun size toys. Il-fun size. Kalma naqra dwejn, kalma naqra. Noħroġ mis-sujġett, iżgħar. Minn dejjem ġifiri kontek u niftakar anka l-ewwel toys li kelli dejjem Ninja Turtles dejjem u kienu huma li daħluni u dak iż-żmien ovvjament mela dak iż-żmien hawn Malta naħseb anka l-Amerika u l-Ingilterra u hekk kienu naħseb mhux naħseb apparti kemm G.I. Joe dak iż-żmien u hekk He-Man Masters of the Universe. Sejn He-Man pereżempju baqgħet ma kelli meta kont żgħir. Dejjem Ninja Turtles, Mbagħad by time ovvjament da Ismanja jkollok Leonardo tibda jikber Playmobil u mbagħdew jitlu wkoll ġifieri affarijiet kreattivi. U Benz, ħadd taqsik ħaġa mela. Inti kemm għandek età jekk ma tidher? 38, mela jien 43, mela jien ftit wara għalhekk Ninja Turtles għax jien trabbejt fl-80s. Sejn ħafna il-foga ta' Ninja ta' Transformers. Transformers mort tal-Ninja Turtles. Jiena li l-ikbar Transformers vera kien jiswew il-flus għalhekk. Kienu għalin. Vera fil-fatt anke. U probabbli in the UK kienu
naħseb ma nafx għax inti jien mill-Ingilterra speċi. Għaw Malta naħseb Transformers ma nafx kienu popolari. UK naħseb iktar l-Amerika u Malta kienu minn Ninja Turtles imbagħad. Għaxek meta kont żgħir niftakar jien kull dejjem il-promotional material kien Ninja Turtles. Anke tal-iskola u affarijiet. Mela, il-pocket, il-lunchbox, il-bottle tiegħi, kollox Ninja Turtle tiegħi li jiena wkoll kont żgħir. Għalhekk vera big fan ta' Ninja Turtles. Le, jiena morti minn jaħslik minn il-Transformers, un-bat isni l-ewwel ftit ta' żgħir meta kont żgħir Transformers, il-ħin kollu lejn Transformers, un-bat xejn ġejt Malta. Kien hemm Ninja Turtles. Għandi kollezzjoni kbira tagħhom. Ninja Turtles fuq il-Italjano konna naraw. Italjano, ekku, kwattro tartarughe alla risposta. U minn hemmhekk imbagħad jisni kif taqbad tgħid complete, imbagħad jissu through the time, through the years. Jisu l-bniedem jikber. Jisek daw l-affarijiet ressaqhom naqra marġem. Issib xi waħda tmur paċi fil, insomma bla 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 tagħmel li għandek tagħmel. Toys tinsihom, xorta tista' tuża toys oħra, ma ma żajthomx. Basta semmejthom xorta. Ma dejjem fuq l-iskaffat toy. Ma mbagħad le ma dejjem hemm tibqa'. Inti la tkun geek, la tkun iffissat, dik hemm ħadibqa'. Le. Mbagħad bdejt nara l-affarijiet ġifieri ta' tfulħija, daw l-affarijiet li ġifieri għattillallu daw kelli men. Niftakar nix il-label l-O'Neill on card blister għad mux miftuħa di. U ġennit niftakara. U da sek men minn hemmhekk. Xejb, għajta d-dejja, l-alla, ġifiri. Sparat. U l-alla, men, kollox. U jien naħseb kullħat jagħmel hekk bil-palek, per eżempju jien stess, per eżempju jien ikbar minnek, so fatti ġili jgħidu li kif ma tħobbx il-Pokemon u kif ma għax jien dak iż-żmien ta' Pokemon u hekk konti jagħti paċi bil-nabbi u offertek mhux xi portali minn Pikachu. Il-Pikachu li. Stella, jien ukoll da jiena fissat fuq Pokemon. Forsi jiena jien li ftakar Pokemon u TMNT ta' żventi. Dak, u anke kien hemm ħafna fuq channels kienu jippromotjaw ħafna xi ma koxna Italjaw no pa. Hemm design speċi kif il-ħaqtom minn Ninja Turtles. Naf li hemm ħafna persuni. Eżatti, ekku. Fuq Italjaw Fuq Italjano kont narħom ukoll. Ma kienu jagħmlu wkoll għax da tisemmi tinsiex fuq l-Italjano kienu jagħmlu ta' 2010. Naħseb dak għal dak. Sabiħa dak rajthom kollha jien. Għadilkom kont ħansaqsija eżettat il-mistoqsija. Intom bħala Turtles, l-imwa għax ħarġu ħafna series ta' Turtles. Aħna li bdejna anke għexni minn normali. Il-classics, the first thing. Jien dak il-ħaqtu wkoll imma naraħallhom il-ġurnata. Naqdef fiex biex n-niftu. Naħseb kullħat, naħseb kullħat. Għandek nostalgia. Għara ta' waraj, li ħarġa 2003, fej kununa ikbar. Għax dak ikompli, dak ikompli. Dak jibda mill-first episode sa' u hemm episodes. Għaw, le, vera sabiħa. fil-future. Proset, kun hemm April O'Neil, kun hemm April O'Neil. Kun hemm April O'Neil. U ta' 2003 laħja li kien hemm. U Casey Jones jizzewġu insomma jgħu tifel. Esta sorry għal-spoilers ma taħli fit-2003. Suppost najtoċ affarijiet daw. Ma jattejt inti u dak niftakru. U kienu anka u Ninja Turtles kienu barkjati u tinsiex. Kien dejjem ikompli. Naħdiki, aħna taħna. Imorru dimension oħra, proset, għem triceratons. Daw kien niftakarhom vera sew u rajtu dak is-series xi 7-10 darbiet. Kemm il-darba joġob. It holds up il-problema mbagħad rajtu tawlu ħiżejjed. Future season Jien ġobni meta jmorru fil-futuru. Oġobni, imma jisu ma nafx l-element ta' Turtles. I wanted them to like jekk għaxna għamlu ħafna iktar karatri, tifhem, hemm superhero u għol niftakar ġifieri. Le, it was cool, imma kif qedlek, aħna liktar niftakru jiena għax li l-antik net. L-original, għawlek kien taddaħ li jista tara li jien għandi nostalġa jekk finna, raħni bqa naraħ, imma vera jekk tara b'eżempju ċertu affarijiet, vera ma kienux jagħmlu sens, għax ġibu xi mem, we are ninjas, let's hide in the shadows, u battara turtle blimp. Jew il-blimp il-ħabel Isu zminta dak Turtles kien soluni tu. Imma posta, it was made for children, u kondi, aħna konna għeddu bieċilda, tipo, anka l-feelings dejjem jinnaf jew jizol u jew fuq xaġa, tipo ek, dak jemiet. U xredda kien over the top, cartoon. Għatannik. Umbat tara kontrast bej il-cartoon li kollet naraw fil-86, 89 u għafferek, meta ħareġ fil-99 il-movie. L-ewwel live
Kien dark malla komplet. Dak fin-1990, eżatti. Inti qed tgħid l-ewwel film. L-ewwel film, u dak dark malla kien compared Kemm anke t-tu. It-tu kien iktar one. It-tuna iktar fun. Imma għamlu hekk għal xi rażar u toka. Kienu vera koroħ, men, jien meta rajtu meta kont żgħir. Żgħir, men, il-fatt għalhekk jisom jagħmlu kun hemm dik il-biċċa xejn teħid-donut jagħmlu fani. Mami. Kont ħansikom jiena ħakem meta kont żgħir, dak meta rajtu jien vera kont big fan ta' tgħid smajt kien hemm live action. Libs, għamna jdaw vera. Għax għamluh kif għalek kif għalex li it was dark. It was dark. The first one vera kien dark. Anke dik il-ħaġa li daruhom kollha l-foot ninjas. Mbagħad kellhom jirtiraw ġaddar biex Raffaele kważi mutu. Pros, meta fawġa l-banju niftakar, għalina kienet xi ħaġa li il-foot soldiers kif daqqa waħda. U tiftakru wkoll l-għamlu semmu live action u mbagħad kienu għamlu crossover ma' Power Rangers. Mela, proset, għax ma rajtu ma dak kemm darba jgħidha. Xin rajt il-crossover ta' Power Rangers in Space ma dak, naħseb hemmhekk intu qed wait, kif hawn live action turtles. Ma dak ma kellux jaqsam mal-film, dak kien fil-fatt anke Ninja Turtles kienu differenti. Design kien vera simili tagħhom, jekk mhux l-istess. Dak kan nistgħu nsemmu wkoll Power Rangers. Meta ħarġu l-Mighty Morphin Power Rangers, anke meta bdejt narhom l-Italja fuq l-Italjuno, u hekk mela vera kien b'saħħtu. U niftakar anke t-toys ma kienux cheap. Aħna nixtru Le, ma bil-fakes. Jindok il-bootlegs kelli. Tal-Monti. Li tmur il-Monti għandek il-Justice League, għandek il-Batman, il-Iron Man, Ninja Turtle, My Little Pony. Jew tara l-għunni di Puma Hulk. Biex turi kem bootlegs ta' Malta huma popolari. Affarijiet ta' China, jew affarijiet tal-bar. Ta' China tajbin. Tajbin, imma affarijiet tal-bar kien il-bootlegs huma ellita u Malta. Fuq il-Monti, guys. Ma nerġa' naqbsu tikka żgħira fuq il-Ninja Turtle il-movie il-1990. Dak infatti dak meta kienu għamluh naqa' dark, għax dak kienu jibbażaw, kienu indeciżi jekk jagħmluh based on the cartoon, jew kella based on the comics. Mela il-comics huma vera dark ħafna. Rosa text. Semmejt punta ħafna nies ma jafux fil-fatt. Kienu ħarġu l-komik tiegħu wkoll tal-film li jien għandi, firmat minn Kevin Eastman, vera. Ukoll it's a fun thing to mention, il-voice actors kollha li kienu jagħmlu tal-cartoons deru kollha fil-film. Mela para taxi driver, dak tal-pizza, dak tal-pizza li kismu. Kevin Eastman ukoll jidher il-kreatur tan-Ninja Turtles ikun jaħdem mal-matar-rabix. Jidher eżatti meta Shredder mbagħad kien jaqa' minn fuq il-bejt fik l-aħħar biċċa. Imma li semmax ftit jafu għandis, għax Ninja Turtles kien independent comic, ma kienx minn daw il-Marvel jew xi ħaġa, kienu bdew minn comics, l-animation sar wara. Imma kont għad-design xogħol ovvjament l-internet ma kienx popolari, qas kien insistek mill-internet so ma kontx naftu. Infatti kienu x'inhu l-ħarġu l-ewwel cartoon ta' Ninja Turtles, kien hemm il-hardcore fans pas-soltu, allura dak kif ġabuh ta' babies. Mela. They were really mad at it. Għalhekk jisom zammew għandek section fejn għall-adulti. Laġa il-comic. U għalek dejjem Ninja Turtles baqgħu famużi. Għaxin il-comics u rajtom il-comics. There's blood, there's everything. There's kill, murder. Mela, Shredder jitlef ġifir dal-aħ barra u għek. Emma whole ħaġa li fuq il-Yakuza u feċi l-huma Mela, dak iż-żmien. But years after kont rajt ħafna fomu, apparently vera hemm ħafna gangsters, ħafna mafia. Mela, ekku. Kollha Reddit thread. Mela, that's different about comic, il-comic għalhekk huwa u għalhekk jgħisu l-comic mhux kulħadd jixtrih. Ma jixtruhom xew tfal, comic ta' Ninja Turtles tieħed tifel le speċi għalejba trauma kun sajko jihu korroni, jgħamluwa per esempio fil-comics, għamluwa naqra boobies, kif taqbat. U għamluwa jisu Latin American, meta t-tejt. Kun jibta mistaw, da kun. Simimnalla għamlu ġek bil-gardu. Le, infatti, issa ma inti smajt l-announcement li ħajamlu actually live action, R-rated, ta' The Last Road. Ta' Wanka loba ħajamlu loba kbira li minn il-creator ta' The Witcher u xaħġek. U live action ħajkun movie u pamadna ħajkun għal-gbar, fissa jisu tip Deadpool li ħafna mill-fans huma
excited għax l-ewwel darba li ħajkun hemmhekk. Li diġà tellaw jidher diġà ħafna dark. Ġifieri, anke l-komik. Le, l-komik huwa dark ma the last running. Compared ma da. Najt, sabiħ immens, nissuġġerixxi minn ma qrax jaqrah, għax vera sabiħ. Għandu storja tal-bliħ u għandu storja depressing għal minni vera fan ta' Ninja Turtles għax li klita minnhom imutu. Mux ħanajdu. Spoiler. Le. Jekk ikun spoiler ngħidlek minnu għax ma daw ma affarijiet ilhom li ħarġu ġifieri. Ilhom li ħarġu daw l-affarijiet ġifieri issa ma xorta ma nħobbx saħiet. Ma nħobbx nikseb minnu l-The Last Ronin. Jien to be honest ma qrajtux The Last Ronin, imma jien nħobb noqgħod naqmur fuq video essays fuq YouTube. Kif ma qrajtu? Xara, pulċinel. Ja ammil. Għax hemm nies. Għax ma tix tixrieħ? Ja ammil. Wow, minn fejn tista' tixrieħ. Tista' tniżlu b'xejn hemm postijiet. Ma why would I read meta hawn nies jagħmlu video essays? I'm supporting. Ma toqgħodx fuq it-toilet. X'int taħra toqgħod taqra xi komik jew xi ħaġa? Għax taqra hekk trid għalek għal faredda. Għalek ix tiktib. Dammela. Kollok xi waħda twila tieħu biex taqra tgħidlek jien. Meta kun fuq toilet noqgħod niffoka u nagħmel. Nifoka xi tifoka. Nagħmel l-isma' Minn fejn ġiet jew minn fejn ħarġet? Le. Aw, żomm illum it-texture tiegħu. Rida bil-fjuri ta' please. Le. Riħa ta' sardinell. Nifoka fuq il-brainstorming fuq l-idea stila ħanagħmel. Ma għalhekk għandek content tal-ħara. Għalek. L-istess paltija. Daħħa jabdu jġildu, guys, jabdu jġildu għaw. Marko sami xaħġa. Tixtiq li għandek kontent tajib pulċinet. Le, ma vera, Ninja Turtles kienu dejjem joġbuni, niftakar, meta gonżaj, kont lajt xi toj ta' Ninja Turtles li baqa dejjem f'moħħok jew hekk. Li dejjem ixtaqt ikolli, per eżempju, il-Technodrome, illum nirringrazzja l-Għandi. Ma dejjem Donatello. U hija dejjem Leonardo. In a way, mhuwiex il-favoriti Donatello. Ixtara kienu dak iż-żmien ovvjament, missieri kienu jisibu li jisibu li. Ixtu. Imma naħseb Mike is the most fun one. Bħala jien dejjem il-favoriti Michelangelo. Mbagħad pereżempju Raffaele iffissat fuq il-gym bulking u hekk ġifieri Isma, di mistoqsija li hija pjuttost diffiċli da. Taqbad il-Leonardo ekku, tara anke kif jitkellem u hekk that leader style u affarijiet hekk. U tinsix jien rajthom kollha Ninja Turtles, anke ta' 2012 meta għamluhom CGI. It was nice, man. Vera għamluhom jisom tfal imma. Il-movie li huwa TMNT. Dak Kien ta' 2012. Kienu CGI, mela kienu ta' Nickelodeon. All right. Kienu jisom tfal. April kienet tifla. Nickelodeon, fun fact, għamel 2 series actually. Nickelodeon għamel wieħed ta' CGI li TMNT. Mbagħad għamel wieħed. Le, ma dak semmiju li. Ħanejn. Diki, għal dak bedej. Mhux dak bedej. Rise of the no. U kombinazzjoni l-bieraħ rajtu ħarġu l-ewwel trailer tal-aħħar Mutant Mayhem. Ħajamlu s-series cartoon tiegħu. Naqbel ħafna ejwa. Ħajamlu imma il-series mhux ħajkun l-istil tal-movie għax obviously Eżatti, ma ħajkun animation imma bil-characters l-istess voice actors kollox. Li dak tajb għax jien Mutant Mayhem oġobni. Jien oġobni li dejju naqra l-villains u hekk kif għamluhom u hekk. U li dejjaqni naqra avvolja trabbejt bil-Ninja Turtles li huma funny. ħassejtu naqawis comedy pala Ninja Turtle movie, xtaqtu naqra ikun ektar zaħira anka ta' Splinter li ma xisema Jesus Christ, ma skambag. No, man. Isma minn jar, anka dik il-ħalċa tal-milk. Tal-milking, he's going to milk us. Le, mux ikra. ħafna, jino ġob immens. Per esempio, u xorta mux ħanejt il-dawk il-nies li għadhom marawħx
Għax imbagħad tifhimni l-istorja tiżvolġi differenti fejn Għaduna ġdida. Per eżempju dak iż-żgħir dejjem ninsa x'ismu dak li jtir wingnut għamlu żgħir u dak fil-kartuns kien kbir. Il-films saw bedluhom għamluhom imma it was nice. No, it was fun. U tfal ħafna oġbuhom, it-tfal ġabu ġenerazzjoni ġdida fin-Ninja Turtles. Għax dik li nexxielhom jagħmlu. U l-voice actors ukoll għax issa niftakar il-voice actors kienu actually like mhux Teenagers. Kien John Cena? Ma dak fil-villains. Fil-villains? Imma l-ewwel darba li qed jgħid għan Ninja Turtles għax huma obviously Ninja Turtles huma teenagers. Teenagers actually play teenagers. Li dejjaqni biss il-vuċi ta' Donatello kont tittieħ Michelangelo. Illa. Għax għamlu wis-ismu. Some voice u xorot ben swap. U għanka dik ħagġa Splinter Jackie Chan. Dik tajba. Għalħin minnom kont naqam ħawat għattedu, għaxin kont naħseb fuq 2013, il-CGI għambat għattedu CGI tal-film il-ġdid, għattedu, insejt laħarġ film ġdid onestament. Mela, tajjeb. U saħarġu animated movie, animated series tijaw li u għapamatlek mux l-stil tal-film imma kif imma l-menu characters kollox u jider faqqa speċi jider bis-sens. Jien jġburni anke fl-axħar, li b'msama biex nfuttu, imma dik bis laqtitni li jina xtaqtu naqra iktar serja, ma mbagħad issa I'm looking forward li ħagħu mill-Last Ronin li actually that will be nasibet jiprofa joltu ġiġa affarijiet. Mela, bezzati. Bezzati kif għamlu fin-90s. Għalek, daw joltu ħatfall, issa joħorġ il-film sal-lava xeba demmu għaffariet. Eżatti, jollu għabaw kol. Kun naqra bladix. U fil-Last Ronin hemm ħafna jista' joħorġu mux franchise twil, ma jistaw joħorġu franchise. Hemm storja. Anka ħajreċ Last Ronin 2 ukoll Next Generation, minna li jek nħajreċ xi comic jew xi ħaġa. M'għandix idea. Minna li jarajt xi ħaġa. Il-film se jridu jikkondensjaw kemm jifilħu ġifieri. Insomma, to be honest, m'hemmx fej franchise. One għal xiex jien. Isma' tibda dejja l-alla tagħba toħroġ ġifieri. Le, 3 movies. Le, qasem għal xiex. Sometimes. Noħodha fuq di. Vera, it's part of a franchise. Imma jekk taraħ stand-alone waħdu, Logan. Stand-alone movie waħdu. Dak bizzejiet. Mela. Baqa, għandek start, għandek kulħadd jifhem x'inhu. Da The Last Ronin jekk jagħmluh just a one-off movie, m'hemmx għalfejn tagħmel sequel, jifqal għallament, m'hemmx għalfejn. Focus, ja, torx tagħmel. Ġalok tibgħod. Kontu dak it-tip li jekk joħorġu żed media. Yeah, mux ħan id-dejaq media, imma some stories have to be condensed. Eżatti. Wieħed, għandek bidu, araħ, daqsek, pal-komik, rajtu, daqsek, għad nċiru daqsek. Ta' fal-fejn imma mbagħad xum bat nibda ngħid aħjar jagħmlu mhux forsi jagħmlu sequel bissu daqsek. Skon, jekk għandek l-istorja spiċċa, Eżatti, b'eżempju, immorru għal-issa, ma rajtu xejn. Il-films kollha li għazzu l-alla jħorġu. B'eżempju Mad Max, ħarġu prequel. Da xi ħadd saqsi għalih. Da għamluh biex jaqalaw il-flus minn. ħadd ma saqsali. Issa per eżempju wkoll sorry issa naqbes fuq x'ismu tal-films imma anke per eżempju fissat fuq Ghostbusters daħar wieħed oġobni. Hemm issa listen, take it easy. U dawk il-Ghostbusters kollha neħħilix bejn ta' fl-aħħar film bil-mara it-tfal li jħor tal-podcast ġifieri ukoll daħallu li best karattri blood coach kollha fl-aħħar biċċa kollha kemm huma ġesda madonniċ mela għandek tim ta' 20 Ghostbusters kważi. Kemm xokka ġabuh pesejs għal ieħor. Imma dak Ghostbusters li għamlu dak jimmilkjaw iż-żejjed. Hemm differenza kbira. Ara, jekk forsi jivvintaw xi ħaġa oħra fuq l-antiki biss, forsi tkun jisa storja li jew pereżempju Winston, għax dak kienu qalu li jew ħajja suppost kellu jkun Winston u jekkreja l-istudenti, imma mbagħad daqshekk mentax Le, ara, jien ma dejjanix Frozen Empire, ġobni. Għaxxejn. Għax hemm ħafna nies ma qadruha, ma jien ġobni mort ħadd nara, imma vera pa mattajt inti. Dak il-post li semmejtek biss eħx dajjani ukoll. Dak il-ħafna Ghostbusters imma xin jibda l-bard. U dik ħaġa xi ħaġa mistrijek jien. Nitbella, imma vera, like dik li tnajdu sometimes stories. But għamma one story. Inti tkun iktar eċitatu kol biex taraħ rajtu is-sodisfat is-daqsek komplix id-dejja li għajni. Hemm stejjer oħra ta' Ninja Turtles, daqs kemm hemm comics anke jekk taħt erba' comics u tifminta storja minnhom minn. Mhux jkun sequel, taqbad storja ieħor jekk Marta jibda kien R-rated għamel suċċess faqal għalla bok, meċ fejt għamel sequel, għabat another Ninja Turtle Adventure, u għajt għan għamel il-da. R-rated u da' sek. Eżatti, 100%, ek naqbel. U toċ ġebbet.
Kwiet ġiviri. U fis-senta għala tox. Madonna, ħabba fik daw affarijiet. Għajdinna. Kellimna Marcos, ħajitkellem. L-iktar comic violenti ta' Teenage Mutant TMNT l-imwieħed huwa, apart The Last Ronin. La sorry naqsu għal iktar. Tafx nistanejdlek Marcos, naħseb l-ewwel wieħed bis-sejadat ngħidlek. L-ewwel wieħed ħareġ bis-sejadat ngħidlek. L-ewwel wieħed li ġie produce, jiġifieri l-lum biex issibu jiswa balla liri, jiġifieri naħseb dak ta' għax kien grużim għandi m'għandix l-oriġinali, jien kont xtrajt. Ma doffi xejdu l-omex ikunu kollha f'daqqa. U għajja reprints imma jkun omnibus. Omnibus. Eżatti, però seġġa fihom. Biex issibu l-oriġinali. Imma nemmen li l-ewwel tnejn fejn pereżempju li Shredder kifetlek jaqtawlu jdejh xebbad mija ma wiċċu hekk men li tara l-Foot Ninja jiġifieri jaqsmu min-nofs. Da għamluha hekk għax da ma kellhomx jitfu, ma kellhomx deal ma xi ħadd, so they basically just għamluh biex jaraw. They were in a house. Biss sodda hekk qatt m'għandunaw li daw in-Ninja Turtles sa jkun daqshekk famużi. Għax inkredibbli men, dil-ħaġa lek illum jien għalhekk nibqa' naħseb nostalġja hekk men. Qabel kienu jagħmlu affarijiet mill-qalb. Illum xejn, kemm se naqraw, hemm xi ħaġa toħroġ mela mbagħad naraw men. Daw qasbis kienu jafu daw x'in ħarġu ngħidlek fuq it-toys ta' meta ħarġu t-toys kulħadd jinkwieta x'a jiġri hekk. Niftakar il-wieħed jgħid tal-Playmates ħarġu kull ma ħarġu għandu kull xi 1000 unit. Sassa tej wara ċemplu għallu mux għatamlu tidu toħorġu iktar. Lada iktar iġġennu men, nara ta' kif kibref daqqa wahda. U biex ikunu jafu l-creator Kevin Eastman l-ewel miljon li għala xtara kanun tal-gwerra. Unsejt insaqsi jek għadu xejja għandu. Għasija? Kanun tal-gwerra, xta? Unsejt insaqsi jek barajtu. Nisteri naħmen l-ewel miljon. Hibot l-actual tank. Unsejt insaqsi jek. Ballik il-mejm. If I win the lottery, I won't tell anyone to be Kun għaddej fit-tank, fin-nofs. Bro, titlif bro. Għara l-kanna raġkan nandi. Mux bil daqsti. Għal-kanun. Zio pipe għedda majna, xaġek twaħħalek fuq wara. Insomma, Marcos, l-ewel tnejt għalek Għax Marcos biex interesting. Mela, u ħana ilbuna għafu Ninja Turtles. Mela, inti għandek ħafna collection, nafu li għandek collection. Mela, inti bdejt tajta ġitlek nostalgia u bdejt tixtri toys wara li kbir. Once li tiġi naqaf il-flus najt ħanibda għax n-nis ċertu nis jgħidu meta tkun zaħir tixtiqom daw l-affar ma stax. Mbaħt, meta tikber ikollok il-flus, mbaħt ħalli jek tiżewweġ u ikollok it-tfal li teġa ikollok tijef. No, daw nirringrazzja li għalek. Jek tara collections tijaj pre-child u ma daqsek. Post-child u ma daqsek. Le, għadhom imma l-amonta li kon nixtri qabel. Issa naqas. Għax kulħadd l-alla kem tixtri Funko Pop. Dik il-one Funko Pop li nixtri fix-xahar. Compared meta ma għallix. Dil ħaġa wkoll għafta. Għax pereżempju jkollok kollezzjoni hawnhekk u sorra ħansemmi hawnhekk imma jridu jitgħalmu dawn l-affarijiet in-nies. Li għax ikollok kollezzjoni daqs l-istra għanduk il-flus għandu l-flus. Proset, men, issa qabel tħaltaw daw l-irġiel, għax nezamaw sfortunatament. Kosta jkellem, l-ħwejjeċ, men. Biex nixi l-ħwejjeċ, vera, irrit jaw imur il-Burger King u nitħalat il-kjabin ejtara dal-flok sabiħu ta' segni, u l-flok il-pija kollox fuq il-toys, iġi importanti, sorry. Ġifiri, neringrazzja l-alla, mara, mandiċ far, mandiċ ġifiri li ħanon fuq kollox fuq. U għek tiġri, speċi, mux id-nikda, speċi, għabba ma kelli tifla, speċi kien Optimus Prime, kien jiswa xie fl-antiki, konna bil-flus il-Maltin. Kien jiswa, 120 Maltin li expensive. Ma xsibtix darbtej. Esagerat li jgħid. Ma xsibtix darbtej ma l-ewwel ħabbu ġibu. Issa biex nixxi xi ħaġa. ħana ma kletxur inġemma, forse jeba xur, un bat tiġi t-tifla tgħidlek pa għandi bżonn laptop, għandi bżonn iPad, għandi bżonn nekk. Le, naf li titnejek imma that's the reality. It's reality, jekk u ver. It is the actual reality. Jew għal-skola jew hekk u ġifieri. Kont qed tgħidu skużani għax dejjem noħorġu minn x'ismu. Li għandi collection kbira, insomma. Għandi collection kbira, speċi
Kontent ngħidlek speċi, inti tifittex il-bargains biex tixtrihom daw jew dejjem like mal-ewwel kif għad Ħanejt il-verità kollha, mela. I search for bargains only. Meta nkun irid inbieħ pereżempju jinnafaw dil-magna fli pereżempju jixtieq xi ħadd jinsib ta' €2 mela isma' kapaċi bieħielu €5 daw naqra xi ħaġa. Fejn jidħol il-hobby tiegħi u xi ħaġa li rrid le xejn. Ġiba, ħamora. Ħaġa rrida u di il-hobby s-sugol rridu jitalbu għaw. Jekk xi ħaġa trida ġbin, toqgħod iżżomm, toqgħod sejjerek u rajt verek ma jkollokx flus fakit. Tgħid orajt, ħanfaddal. Ma jekk għandek il-flus. Eżatti. Eżatt, da fl-aħħar mill-aħħar kulħadd għalhekk jaħdem u kulħadd għalhekk qed jgħix aqbadu x-xien. Għax le, ħaġa meta nkun irrida naqbdu nixxi. Jien naqbel ħafna miegħek, jiena big believer ta' di. Ħafna nies jgħidu imma li tajjeb tagħmilha għal min jagħmilha mhux qed imaqdarkom, imma jekk inti tħobb daw l-affarijiet. Pereżempju li jgħidu imma kif ma taħsibx tiġġemma fil-futur jew xejn. Man, I want to enjoy this. Anke tifla. Aħna qasmu fuq xi ħaġa, ma pereżempju anke tifla, noħodha holiday. Jekk jien naħdem paycheck to paycheck, men, jgħidu l-emmenti għandek flus, jgħidu tmur holiday, le, mux inġemma, imur il-holiday, miex niġi minn holiday nara l-bank account zero, ġili laqsi kolli biex nixtri pastits wara l-holiday, mal-menu mort il-holiday. So, jekk inti tħob daw l-affarijiet, per eżempju, jien milix 2 days ago, kombinazzjoni, konti li ma nixtri statwa ta' ħafna, tela li statwa minn daw ta' Konosuba, ħarġu statwa ġdida ta' Aqua in Wonderland u affarijiet. U battot għax rab il-pre-booking, għax joħra xie sena ieħor, tara il-bookja ħili għattila, sa sena oħra nilħaq nġib il-flus għali għatta. Mux ħanajt kemmi, tara l-mala di tindaħal kemmi. ħanajdu, mux ma kienieċ irħisa. Le, ma kienieċ irħisa, mux daqs Funko Pop. Daqs 30 Funko Pop biex namlu imma biex jifmu n-nis per eżempju, jien fissat immensament apparti fuq Ahsoka ta' Star Wars. Ahsoka kienu tgħix in real life naqseb għatta ħajti biex immur just see. I go in front of her ngħidha do you want to marry me? Ħatgħid li leha ma terġa' lura. Uħarġu ċertu statwa li kienet offer my budget ħafna minn u ma nonfoq xorta. Ma nfuqx dak it-tip ta' flus. Hemm ċertu budget għal dak l-affarijiet isek kif taqbad tiżhom naqalura. Imma meta tgħaddi sena u nofs u jiġi jgħidlek isma' dik nislet mhix nofs prezz ta' minn nofs il-prezz hekk. Ġiba mela, ġifieri ċertu affarijiet daw l-affarijiet tajjeb li tagħmluhom ukoll anke FTH li ġifieri daw li pre-booking for bargains dak sewa jagħmlu ta' xejn imma trust me guys. Ħaġa tridu jekk kun trida u għandek biex tixxija fakki daqbadu xijas ma minn. Aħjar tixxija issa fil-verità daħat ma jafreġ li men jew inkella tkun fuq l-iskaffa u nara xi wieħed inkun dieħelek ostja u bat nara ħaqal ma donniex xireġ u hemm ħafna affarijiet ġili ddupjaw il-prezzi. B'eżempju jien dak iż-żmien ma kontx fan. Le, kont fan, imma ma ġiġ ġo moħħi ta' Konosuba neġna, għax jiena fissat fuq ġemma. Kienu ħarġu steelbooks tal-ewwel series u t-tieni series. U ma kontx nafbihom, ma kontx naf li ħarġu. Issa ċekkjajt, għamela l-steelbooks ħansibhom. Għalla tela uġi, steelbooks €300 each, man. Mela, Dakkum bad, fuck it, I've missed them. Kifet proset, importanti l-affarijiet. Għax, li taħjan ix-xom issa, għalla I won't regret this for the rest of my life. Ikun għandi, un-bat ikelli l-flus jena. Mux ħadbiħ fol-loġi, u għaparti mill-kollezzjoni tiegħek. U dejri t-tsaqtik, ħana bħis fuq di interessanti mela. Hemm xi ħaġa li speċi xi collection tiegħek li doppjatlek li quadruple li ma tbieħħix anke jekk tibqa' titla tajt dax rajtu €5 issa jiswa xi €1,000. Ġifieri qed tgħid basically il-collection. Xi waħda waħda an item, a figure xi li tajt da jisra ħanejdlek overall collection tal-puffi dik insa ma nbieħħix xejn insa. Laqas kemm. Laqas joffrulek. X'inhu? Laqas jekk joffrulek. Tkun vera offerta biex li tammilni mill-ġnun biex ngħidlek li ġifieri imma that's one insa ġifieri ukoll fanni li naf recently kif kont nitkellem ma' Dwayne
ġej bad naqra l-collections tal-card collections u hekk l-Orkana u l-Star Wars. Mhux ħanqod jiġifieri niddeja ngħid ta' Star Wars mort naqra tajjeb mhux ħażin, għassibt kard li palissa da 700 u għad kompletija di. Insa ma nbeħħix. Ħalli għatibda. Ġifieri, issa, inti lilek xorta għadni ma respondejtek xi ħaġa mill-kollezzjoni. Li telatlek. Għandi statwa ta' Ahsoka. Dik le. Definitely she's not going anywhere. U telatlek il-ballum. Titla, kull ma għandi kun xi 200 xi 500 għandi kun jew 1000 fid-dinja. Insa, ma tmurx. Għasek nispiċċa ġiviri fit-triq, għaw nittala per flus, għot nġara miej. U l-flus nixbor, mux super glue, mux taġi ovvijament għot tibda nitkissem. Le, jina speċi, jina kien, per eżempju, għandi collection ta' cards u għandi l-daw, jiswew, u għandi minnom per eżempju paldi, għandi Grimlock ta' Magic the Gathering kien ħarġu special edition, dik kien ħarġu minnu da Grimlock, għandi wieħed jiswa xi 300 euro, kun xrajtu xi 20 euro da, u dak. U jgħidu li, per eżempju, għandek daw il-cars jiswa l-flus. Għax ma tbiħħom, men. Jek meta teqret li tkun broke. That's a collector, bis-sedat nejdek. Jena u koll, eżat, kifet jgħajtex li, jena, fimni, l-ex li s-sira, ma vera għanna ħafna affarijiet in common. Bis-sedat nejdek, ma namilomx daw l-affarijiet, għax un badda smaj fl-axar mill-axar. Mela, il-ħagġa to find the rare card, hija mux tixxija, ftaħt il-pakketta dejt l-lost, jassib, madonna taħjena, il-feeling, man. Ija. Inti dak il-feeling ħadbijaw, għax hek tiġi, hek fucking hek tiġi. Għandek il-memory tal-sibta di. Sorry, man, jamlu sew li xum, darka jisifu, nix ħazin. Imma il-feeling, man, nu li ta' flieda għandek di, battejt, Allah ħares qatt, tiġi darek mal-ħajt, that's an insurance, or something like that. Imma, no, issa xintaħija, xaj għamil un-bat. Tejta, Madonna, infatti, ġassiba? Panettajt il-feeling dak, għandi ġiġ cards. Ta' Grimlock lat xrajta. So, imma mbagħad għandi Moxope il-Magic kien special edition, dik actually konsibta fil-pakket. Dik iktar nibqa' excitement meta ftaħta, ir-roda. Għax anke meta ħarġet kienet 100 euro. Issa meta ħarġet kienet 100 euro, tajt 100 euro mhux daqshekk. Imissa tela xi 300. Imma xin tiftaħta u tajt taħt biċċakar 4 euro pack u 100 euro men hekk. Dik ir-roda hekk. It's amazing. Issa intom għattejt, I mean, il-kartijaw li da waħda minnhom xtraħħa xina fil-fatta Pokemon cards. Jina big fan ta' Pokemon kif għad jaf. Għin xajtom il-cards tijaj, graded, għax biex t-grade jaxħom il-cards tijak, t-tabat bulk il-PSA u jisaw balla flus biex t-grade jaxħom daw il-cards. Għandek cards li huma naqarari forsi. Jina snati kas il-grading ta' jina dinem fil-collection. Jina kemmen huma. Jina, I found a really good point. Meta xajt il-cards tijaj, grade ta' Pokemon kienu qabel Logan Paul, fissa fuq. Imma ħana jdek ħaġa fuq il-grading. If you're going to grade them, jina li għandek ġiskop li ħadbiħħom. Jina kien jisom. No. Għax għala, why you're going to grade them? Għax fl-ħar mill-ħar, fl-album, fil-foil. Taf li brand new fil-album u da. Il-grading jgħemmek satisfaction tijaj, nejt għandek card li hija a gem minn 10. U li per eżempju tajjeb, il-lex li għaxu xtraħħa 20 euro, ġifiri ma xtraħħix. Iktar nemmen li xtraħħa għax vera rieda. Le, jgħax Grimlock. Biex ħammur illi organa nixja 600 euro issa. Kont la kisibta ġifiri imma rajtu xtara l-kardi t-wasaw li 3 euro because il-ħaftit u da' sekk għalla telef il-prezz. Ekġara li u kolli li jien kont nqalleb eBay dak iż-żmien da qabel il-Pokemon Craze, qabel Covid kien kollu sibda użżewġ cards. Sibtom. Bat fi żmien Covid. I purchased them off eBay. Waslu fras bafda għada Logan Paul fissa u l-price kollox skyrocket. Nissan tuħxeba mora naħdom Logan Paul, dak Jake Paul jew they both box. Dak tal-Prime u għandek u tal-Prime. Logan Paul tal-Prime. Għax naf li kien hemm ukoll kien hemm xi wieħed hawn Kanye West xtara xi kard tal-Magic ukoll. Post Malone. Post Malone 2 million tara għax dik kienet
biex ma jafx, għandik naqabek għaxġili għajdunna nibdew nitkellmu fuq nies u ma jafux xini. Mela, il-Magic the Gathering kienu ħarġu set ta' Lord of the Rings. L-ewenet Lord of the Rings hija ħaġa kbira fid-dinja kollha, so tiġa kien hemm hype enormi. Mhux biex jagħmluha iktar iqażżulalla mill-kaxxi like 50,000 boxes fid-dinja. U kienu jiswa l-flus u kienu kaxxi u koll li. Għax kienu special edition. Eżatt. Għamlu f'daw il-50,000 boxes, għamlu isom Willy Wonka li tefa one card. One of one ta' the one ring. One ring, proset. U saba wieħed minn. Da, Post Malone u fan kbir ta' Magic, ġem ħafna għandu Black Locust, għandu kull collection. Għal, mek xaħt isiba, jien ħanuffri 1 million. Da kien ħaxxej, da għallu l-mux 1 million, tini 2 million, u għacċetta. I mean, Post Tiftaħ pakket u biddillek ħajtek, ta' daf xettejt. Daw eżatti kif għalexti, kienu kaxxi, kienu jiswa u koll, ma kienu bxejn. Le. Ġifiri, over 100. L-aħjar, taf xkienet minna daw il-kaxxi, le, daw kienu 350 euro. Eżat, proset. Mela. Le, u l-aħjar sa' kem ma sabux il-one ring, kienet ibijaw 600 euro. U kienem nis li jinvestu għom. Jitolbu li ma jisibux il-one, għax inti bat il-kaxxa tibqa the search for the... Jinsabu il-one ring, il-valur taħħom minn 600 down to 300. So, għabellek iżjed taqbad tiftaħ il-kaxxa u tbieħ. Mela, kien zerda. U inti għalek tinsiex għed titħallas ħafna flus għax kellek il-ċans. Il-one chance ħassiba. Għalek scalpers. Xinu ma scalpers? Scalpers, bazzikament, ħafna nis ikunu jaqbdu jxu balla boxes li jgħidu daw ħajmorru up in value. Ġeneralment iktar ma jġilom xej. Ġeneralment daw tilfu. Le, ma fuq di tal-Lord of the Rings kien ħafna nis tilfu balla flus. Ejja, vera. U bdew jidawlu l-Post Malone, mux il-Post Malone iktar il-minsabu bdew jidawlu. Daw investu ek, bdew jitolbu li ma jisibuħ, xaxinti. Per esempio, hemm il-kaxxi, hemm il-Black Lotus, hemm card jisma Black Lotus. Di tiswa xi 40,000 euro. Mhux daqshekk, 40,000 anke 100,000. Hemm oħrajn kważi taraw $250,000. Aha, nasib il-Black Lotus. Kera dil-kard. Aha, le, u dak hemm għattem kaxxi li fil-biduna kien ħarġa fil-ewwel edition biss. Għattem kaxxi li huma jiswaw il-flus għalhekk. Għax forsi hemm iċ-ċans jista' jkun jiftaħ dik il-kaxxa tixtriha u ma jsibx xejn. Probabilità Tant kienet rari li. Le, jien nifhimha minn il-ġemma l-ewwel kaxxi onestament, għax it's a good money tactic, imma fil-verità. Imma tkun lucky wkoll. Tkun lucky, eżatt jekk ma tkunx lucky. Anke ħafna nies fil-Pokémon scene bieħu heavy packs, heavy old packs. Għax heavy packs, għax bażikament fi żmien l-antik ta' base set il-cards li jkunu tqal, jiġifieri jkunu hollow, tkun naqgħet tqal normali. Ħabba l-foil. Ħabba l-foil, eżatti. Allura jekk xi ħadd fuq eBay bieħlek normal base set li ma mhux tqil, ikun irħas minn heavy pack, għax dak hemm guaranteed li imma l-hollow mhux ħadd tkun Charizard. Eżatti. Issa ħana il-bonara qed jgħaddi l-ħin u inti għal l-ektajt fuq iż-żob ta' Pokémon tiegħek mena. Paċemon. Aħna nġibu l-guest biex jitkellem, mhux inti 3 kwarti titkellem fuq il-Pokémon. Shut up. Mela, għajdina fuq il-favorite 90s cartoons, dak li kbirt, li mhux Teenage Ninja Turtles. Ghostbusters. Il-Ghostbusters. Cartoon. Mela, the real Ghostbusters. Mhux tal-oħrajn. Mhux tal-Madoffi, u għajja tal-Masters of the Universe min jagħmlu. Filmation. Filmation. Dak kienu għamlu Ghostbusters Ghostbusters, dak tal-gorilla. Kellhom karozza antika. Forti jisa tal-orientar. Dak kien joġobni wkoll biex nagħmlu ċar. Tajjeb, bisman, the real Ghostbusters, fejem Venkman, Lecto One, Slimer, it's nice, man. Niftakar hekk meta kont żgħir u hekk, ovvjament, mbagħad ħana bizdek imma kien hemm il-puffi ma dak il-rilu għax dak. Imma the real Ghostbusters għalija kont nixxi l-VHS's biex jom insomma men. Il-fil ifhimni jien naħseb għalhekk minn hemmhekk tħaret vera nħobb il-Ghostbusters. It was something wow, anke dak iż-żmien kienet ċaġa kbira meta ħareġ The Real Ghostbusters u hekk jismu The Real Ghostbusters. Apposta x'huma laħqu ħarġu Ghostbusters huma daw il-filmation. Mela. Ma stawx jagħmlu Ghostbusters u Ghostbusters. U tiskanta jekk tibteb Ghostbusters cartoons. Jitla liħor. Jitla xi drabi laqqas ta' eżatt tal-filmation. U inti wkoll kont cosplayajt ta' Cosplayajt iwa mela. Mela full
fil-uniform tal-movie. U l-backpack dak inti għamiltu. Dak ġibtu minn barra 80%, ġifiri miex 1:1, imma metlu ħafna modifications jien. ħafna metlu modifications. Għax kien jistu toys, ta' toys. Għaddu xeba wireless. Ma xorta t-rifera, għaxin rajtek fil- Tajjeb ħafna ġi, tajjeb ħafna ġi. La. Fil-fat nġibu xiritat ta' għak nasab s-sib xiritat. Ma rix nġib it-tra. Għalesek mandanix naħmel. Ma ħansibu l-trat. Essir bez beret ta' zlajmer. Wara patronat. Għalli d-għosek kollex. U Taljani oħrajn, kont per eżempju Occhi di Gatti, kont. Kjo di gatto mela, l-Italjani. Lupin u kont. Setedi. Lupin. Sampej, Lupin, Occhi di Gatto, City Hunter, Pollon, il-Mistero della Pietra Azzurra, Lady Oscar. Daw kolla klassik. Ħafna nis. U ħana bas fuq di speċi. U tara differenza bej il-cartoons ta' dawk iż-żmini u il-cartoons ta' nafxa tgħidli u ħanejdlek iva. Uġbe. Ħafna. Kienu aħjar. Kienu l-ewwel kienu. Dik il-kelma żgħat. Kien hemm il-buzz. Mela ħansemmilek xi ħaġa vera żgħira lilhom il-cartoons tal-lum is-sikla men. Eżatti l-opening tal-cartoons kemm kien bis-sens dak iż-żmien. Illum x'għad Asni tajjar nara xejn men, inti forsi dara għax forsi għandek it-tifla jew xi ħaġa hekk u hekk. U kienu jagħtu sens. Per eżempju, da milix kelli jitkellem fuq l-artikej ukoll ara milix u ġifieri tkellimna fuq għad il-ħaġa. Dejjem kien hemm lezzjoni ta' kif għandek tirrispetta n-nies, l-annimali, d-dinja u hekk. Ġifieri illum xemmen. Issa pereżempju warajt biex qed insemmi cartoons tal-lum ma niftakar Cowell Chicken, tiftakru Cowell Chicken. Anka jiġobni ma dik il-ħaġa warajt. La sens kien il-baqra toqgħod titaqqa sejża lejlu u hekk xejn warajt ixtieq taqqa ta' sejża ma imma m'hemmx dak il-sens to do good things, to teach children, għax ta' fl-ħar mill-axħar it-tfalet jaraw ġifiri, għara l-puffi Madonna Danja kem għal-muna affarijiet. He-Man, Masters of the Universe, wara li jispiċċa kien inti jemmetik lezzjoni. Ija. Captain Green. Captain Planet. Captain Planet. Captain Planet. Femni, Captain Planet. Ma' Malta. Anka ġi Joe, kien jgħidlek kien jgħaf bejnietom jgħidlek tingu jgħidlek knowing is half the. Eżatt, għal-kemmu tal-gwerra u battalju, vera, bis-sens, men. Pikkola Flo, per eżempju, familjalment il-fet fuq izola, il-kreattività li tista' titalmek mill-affarijiet. Le. Imma yes, I answer to your question, Iva, ħafna ħjar il-kartun sta' qabel. ħafna. Le, jina naraħħat ta' spis, anka speċi nixal daw, u najt. Fl-antik, anka speċi, fl-antik il-nis kienu il-tfal kienu they respect them. Kienu jafu mux 103 jawm ta' babies. Eżatt. Dazminiet il-cartoons ta' zzar. Narom they treat them too. Isom. Imma wis għanna mela. Għangman kunu memx ħad kattif. Snin seba. Ta' jitrattawhom jisom ta' babies. It's a new age. Issa cartoons differenti. Kolla jgħidu jagħmluhom vera censored, vera PG. U vera jagħmluhom, fejn jagħmluhom kif qal baby ħafna. Memx dak il-vera, alright, forsi nażagġiraw li konna naraw kien hemm naqax li tiżejjed jew xi ħaġa. Ħansemmi lek xi ħaġa ma wkoll. Per eżempju, nitkellem ma' sħabi ta' Tampari. X'kellhom dak iż-żmien il-heroes illum vera diffiċli tarhom. Mibnijiem men kellhom. X'jagħmellek? Jibda jinspirak biex tibda l-ġim, to feel good, to stay good. U li Benji, football, tibda l-football, la xejro, għandek li xisma, in-nota. Kem naqsu l-cartoons li jiffokaw fuq sports. Ija, diki. Anzi, forsi xiffokaw. Rajt, vera, l-lum kullħat li hop jieġi li tkun lejsu tibqa riqet, imma xiffokaw. Kullħat riqet u għekaj ħat mor telab il-tennis, per eżempju, ma rejt telab il-tennis. Ejsek et tamer, you're teaching them to stay lazy. Di, nada ħafna, anka fċertu animated movies u għek kem jamlu ħafna l-affarijiet. Il-fatt, l-lum għet joħorġu animated movies li qed jagħtu eżempju, jippruvaw jgħalmu tfal biex jibdew jagħmlu xi ħaġa, biex jibdew jitrejnjaw, biex jibdew imorru għax-xogħol fil-ħin, pereżempju għat-tifel. Imma stra. Le. Vera, jiena nemmen li hekk għandhom bżonn naqra rispett, ngħid ħadd minna insomma, inti ma jisuħ. Imma speċi jienu l-Panzer tara kbir nara cartoons u ġejna tajjeb, men. Sanna, isma, intom għattidu għal-cartoons imma odma, vera kienu zbieħ. Imma namlu mot intom il-ħaqtuħom bat regular show, chowder, hemm ħafna classics li intom ma ħaqtuhom xum bat. Ta' żmien jiftakruhom kollha. Ragrazzi u hekk, ġifieri. Ragrazz ta' żmien. Jien niftakru ragrazz, Nadi, Johnny
Johnny Bravo. Johnny Bravo dal-issa. Johnny Bravo ma jistax jagħmluh da żminijiet, għax kieku jkun Forget about it, man. Imma per eżempju, issa tgħidilkom cartoons li ħarġu naqażjed lejn Adventure Time Classic. Issa per eżempju Papa Jewek, għalfew wafquhom. Morara, morej, ma intom it-tnejn ċekjaw. Jien kont narhom fuq l-Stations Nazzjonali ta' Malta, m'għadhomx jagħmluhom. Because they madoffi, palissa bl-Inglis nxejta. They promote violence. Violence, għal tal-ista. Għat ma kissirna wiċċ il-ħadd u hekk għandna per eżempju, u tafx kien hemm ukoll fuq kartuns antika u l-antiki u hekk kien hemm is-sens ta' familja. Il-familja tara l-kartuns kollha flimkien, men. Illum xejn, illum titfat-tfal qudiem it-television għal television. Għax mhuwiex għall-kbar, għax ma jistax. Għax inti tkun kbir. M'hemmx kif qed inti Daw li jien huma l-kbar, daw li jien huma l-kbar, imma ħaġa tifel mhux ħera Adventure Time forsi jaraħ, imma mhux ħadd titfallu regular show, so manka regular show ukoll għax bażikament dawn huma cartoons li huma għal derb. Għajtejk tagħna kienu l-aħjar. Għajdinna Markus ma xetajt. Regular show. Itkellem ġol Mike, basta xrajtulek. Regular show l-opinjoni tiegħi it's dark fis-sens tagħha. Taqbel regular show m'għandux idea minn hu. Mela episode fej kien hemm robots spoilers għalija. Kien hemm episode naħseb l-aħħar season kien fej kien hemm robots jisparaw bl-osra pistols literalment Blake K47. Mela, xej sensitive, le, hemm shows li warajkom kienu tajbin fil-verità, kien hemm ħafna, imma issa dal-aħħar in the new age. Aħna mhux biex nitkessa men, u xorta biex kollox kien tajjeb men, kollox kien tajjeb. Kollox, ma kienx cartoons. Ma kienx cartoons. Jekk tiftakar u titkellem ma jgħidlek x'kemm kien tal-qamel u kemm kien sissa wieħed biss. Denver, The Talking Out. Ma kienx idejaqni wkoll. Xejn vera kien joġobni, fil-fatt min jgħid li nagħmlu waħda ba' Spencer. Ġifieri, l-lum I'm sorry, man. Kif nerġu nirrispondi l-lex li huwa. Il-kartons ta' qabel kienu ħafna aħjar. Qabel dik. Issa għakwit. Ħaqal madonna tagħna kienu l-aħjar. Għax dik ta' Mike. Vera tqil da. Jien naqbel tal-in-between. Tal-in-between kienu wkoll tajbin. Ejwa, nemmen iwa. U inti anime tħobb ukoll? Anime, Tħobb ukoll. Jew anime tan-nittinin li ma stax insemmu. dik waħda iwa, kemm traddoċ, palestat nara ħafna minnhom. Batom naqallek għandhom bżonn. X'qiegħed il-mistoqsija żgħira? Għandhom bżonn. Mela ismani, anime. Nara, imma nibsa nara. Għala, għax nifissa. Naqbad nixtri minn. Jara, top anime li rajt reċenti huwa My Hero Academia. Konta infatti ta' fejn waqana ħażin fil-li kien vera rajtu issa vera waqa dark men. Dark għalla. Dik hemm nies li speċi kontent nitkellem ma' xaħat u li fan kbir tal-anime huwa kombinazzjoni jaħdem bħala teacher u kien jgħidu għat-tfal ħan ntuhom għalmenu anime biex jaraw. Kien jgħidu, għara da kemm jidher cool, kemm fan bil-superheroes. My Hero Academia. Jgħidu, unbat, it-tfal obviously oġobhom l-ewwel ftit. Baqgħu jaraw. Bat, daqqa waħda minn season 5. No, inti taħseb li filli u babli u offertek. Daqqa waħda. Kien ħanejda, kien tali eżempju tipo l-anime li vera anka li it gives you hope, man. Jindil ħaġa per eżempju Heroes għalija jintu ġobni, but All Might għalija he's the best, man. Wieħed mill-ġifieri. Imma fil-lim bat tara dejjem il-heroes et jirbħu, il-heroes et jagħtu eżempju vera. But daqqa waħda ġijaw daw madoffi. Tal-idejn. U daqsek jurik il-storja tal-familja tgħid il-lallu men, kemm id-dark men. U fil-li issa nerġa' ngħidlek fakit issilhom naħarġu, tibda tara ċertu heroes qed imutu f'daqqa waħda tibda tgħid. Ħankompli narah, imma mhux ħankompli narah daqs kemm kont qed narah, tifhem. One Piece ukoll nixtieq nibda ħafna niżdil taw. Role Poli, Role Chunky Poli, Chunky Roll, x'inhu Chunky Roll. Crunchyroll. Imma jien naqbel palek. Imma kifetlek My Hero Academia. Jien għalek jien u intisna naqblu, jien l-istess. Jiena tajdu li jien nħobb anka films, stories, comedies, jien nħobb li il-hero wins. Jien nħobb dik
hope. I don't like this twist li mbagħad waħda the hero becomes a Kolla, villain. Jew the hero becomes eżatti. Jiena rid dik il-ħaġa, pereżempju jiena fuq Attack on Titan. Jiena Attack on Titan uġobni. Imma mbagħad meta qala fucking il-hero fil-li qed iżommihom, fil-li sar il-ultimate evil daw. Eżatti pari, eżatti. U mux ħan istenejt l-ewel episod li rajta ma' Hero Academia, dejjem kont ngħid, jekk irid nara anime ma' Hero Academia, Fl-aħħar mill-aħħar l-istorja bis-sens immens. Dik il-ħaġa ma ninsija qatt u minsija qatt sakemm imut. Jibda l-ewwel episod qed tara lil Deku, jara lil All Might, jaqbadni l-bart, jaqbadni l-bart. U tisma now I am here. U jitla bid-dawk in-nies il-madra. Kif bada jikbidek u jien istess. Fil-fatt sibt l-istatwa ta' dik il-bicċa. L-għallu minna wow, vera. Imma kifetlek eħx. Waqajek, u kif semmejt il-punt inti issa stess. Dik il-ħagġanka biex għajab il-deku, tefu uċu u tara per esempio ba dawk isrumek tan-nis tal-heroes u għek, u bling, u fil-li ma tara xej minn daw, fil-li switchaw mejtin, ġifiri. Le, man kien dik il-xena kod fakkarna kien qabbatna l-bartax dik Hero moment. Eżatti. Eżatti, imma minn dejjem kien dark ta' fil-verta ma' Hero Academia. Intom għax I'm sorry, no. Mux aħna biss Naf. Ma skont il-manga mbagħad. Imma l-manga. Ħafna qudiem. It still take, imma it took still along. Anzi fil-manga. Biex waqajek. Anka fil-manga biss iżjed dark rekxi fil-manga biex kunu tafu. Anzi l-anime vera jżommuħna għalura xiri biex kunu tafu l-manga iżjed dark xi kultant. Mista dox għamil spoilers, ma mux ħareġ għandu kun season 7 għandu kun dark. Imma affarijiet li they don't. U hemm Stars and Stripes. Il-manga kien dark il-manga bażikament. Imma mhux kif qed tidundu ma bedix dark imma ovvjament. Ma bedix hekk. Beda wholesome, beda like nice. But there was an overarching story li l-anime ma tantx hekk ħadik l-overarching story mal-ewwel. Insomma aħna ma importanix minni. Mbagħad imnalla jkun hemm dak l-anime li nħobb nara, tifhem? Le, ma vera, ma tidħol fil-vatur, per eżempju, da bħal books to movies, speċi dejjem ibidlu xi affarijiet. Bil-voice. Imma vera, like I like it. I like when the hero wins. Ma niju importanti. I don't like this shit. I like li kun hemm dak il-hope li speċi The symbol of peace. Għandek The symbol of peace, the symbol of heroes. Saru jagħmlu nkunu edgy, ħanamluħ kollox li jkun l-hero ma jkunx hero. The villain side, always on the villain side. Per esempio, fuq di Ukoll, skużani, fil-fatt reġa ħareġ Masters of the Universe on Netflix, which is awesome, man. I have the power. Ukoll, man, they are dragging it. Għalax il-villain dejjem irid jidher qed nirbaħ d-darba. U mbagħad jiġri meta jerġa' jitlef jintaqa' ma' villain daqsxejn ikbar minn jkun. Tibda tgħid second season aħjar mill-one. Mela, l-għanet li mux bitnix li He-Man isu taħbek. Eżat, proset. Katara l-tila. He-Man kien. U fil-nem Immaġinat. U vera, I'm looking forward to season 3. Jina l-animation għamlu vera sabiħ. U suppost għanda tider naħseb xira għalu, ma nafx s-sena. Ejja. La der Hordak. Ħati deribi, forse. So, u rintatik mela għaxet kif għet li men. Naqlu. ġejt isni Chips jew, ħanaqlu chips. Le, TOYCON, kif bdejta, kif ġiet ġo moħħkom? Mela, TOYCON essaġ bdiet minn naħa ta' Jonathan. U għall-isma naħseb ħaninteffu fil-garax u beħli Funko Pops iż-żejda l-għandi. Għattu mela jek dak aqbatu għid, li xinu kol għandi vintage toys u Funko Pops iġbajt minnom, issa tipom. Għatlu niftemu ġurnata, niġi l-garax għawek, u damet naqra dik l-affari. Wasle ġurnata għalli xaħamlu għanamluwa, għatlu namluwa. Unżilna mek, ġal-garax tijaw, ġal-workshop, u bil-Funko Pops, bil-vintage toys tijaj. ħadnija bħala A day out. Eżatt, ma kena feedback tajjeb. Dew ġejjen n-nis ġildu fuq il-Funko Pops u koll. Ġifiri, staj, xorta jena li għax importanti. Ġildu fuq il-toys. Fuq sotto Mickey Mouse. U di oġbitna dell-affari, domna ġifiri ġurnata mid-9 s-6 għajjena u kollox, u bħġorna għalli, għattu nafx għadej, għatlu we do it official, għalli għajjej, mux xorta.
Bata għamilni ħallija, which is, femni għarajt, spazju ikbar, vera sfortunatament kienet isħan, ma il-Q bidnis jistennew, ġifiri għara Q. Fatti waħda dik waħda mill-affarijiet, speċi kienem balla, nitan kienem nis, li kienem nisa sawna. Imma kienem balla nis. Ma xorta ġew n-nis. Bada daqsek, id-deċidejna li isma, għaddit tkun official, il-poster tkun ikbar, iktar merchandise, iktar reklami, iktar sellers, iktar collectors li jbijaw u hekk, u it happened. Fatti ġifiri dis-sena kienet San Bastian, ġifiri għal-ormi, kena feedback sabiħ immens, ġifiri għassi ma stennejt għan kunu daqsek tajbin. Il-Q ġifiri kien ġifiri aħna t-nejdu s-sala kienet jisu some meters from BOV, l-ormi ġifiri il-Q kien saħdej il-BOV. Le, right. It was ġifiri something wow. Jien niftakar il-park, Mela, xem il-parking area ġifiri it was good. U li oġbitni ħafna tijak li nishtiq li zomma f'moħħok u efferta xabat hemm ċertu nis li mbagħad jiżaġraw f'żi li zomma f'moħħok. Li għamiltuha li ma kienx li biex tidħol. Għax xi kultant tmur sens kull rispett għax naf li kolkom Conventions differenti. Għankom il-kost, vera, imma li sajtu zommu għal-kost żgħar. Għax inti at the end of the day, TOYCON, inti liħlemek biex tixtri biex tara. Eżatti, prosa. It's a family event u għol ġifiri ħar mill-ħar. 15 euro biex ħanidħol biex inkomplinom fuq. Li zammejtu għatu euro. Da fl-ħar mill-ħar kunem familja. Biex jittu, għara kem ħatħallas, un bħalx jitħol ġewa bniedem. Għara ħna mill-nijam. Nigwadawni għaw ħna. Jigwadanjaw il-sellers, dawk li kienu għemmek għax t-rispetta fl-ħar mill-ħar, xinti daw u għet nirrispetta il-kollezzjonaturi, il-familji li jiġu. Ġifiri, it was something għalek. U nishti naddi dal-messagġ li furbridnis jgħidu għaxu li għamilna minn qalbna men. U meta għamil affari minn qalbek għadek għastaf kemm jirnexxi l-affari. Sedat ngħidlek. Għax da profit imbagħad ħajkun hemm profit bil-fors u da fl-aħħar mill-aħħar. Fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jagħmel għal xejn. Ma rridx naqlaw il-miljuni f'ġurnata, ngħid ismani, nibda bil-mod, imbagħad naraw, ġifieri, u dik kif qedlek, nirringrazzjaw fil-fatt il-punt isemmax li vera thank you għax vera ġobni hekk għax fl-aħħar mill-aħħar da feedback, imma eżatt u hekk ħanipprovaw nħalluha. Kemm għas-sellers għax da ovvjament tibbuk jamejda, they pay for it, so... Menti ħati ħolura minn for the entrance. Le, dik vera, tu juro naqbel maħħa ħafna anka jenax fil-verta, jena, ovvjament jien għadni student, imma jena kiku għadni student. U int għandek flus fuq. Mela, m'għandekx l-smart card, l-smart card, l-smart card. Għalek, we accept smart card. Le, għadnejdek, tu juro vera, it's a friend. U għandkom l-stipendju, l-stipendju għallu allora, x'mandek biex tofu. Sama d-student, U l-ista xo, l-ista tjaqla Imma, għadnejdlek, imma, jena naħħavera tajb pala tu juro, onestament, it's a good cost. Big conventions, they can afford to have a imma big conventions, għabadi kollom ħagġi toħra. Eżatti, kollom eżatti, guess. It was on Toys. Fil-fat mux għan għanejt, kien hemm ukoll xi artisti li jeresu lejna għadnilom, don't get me wrong, it's a toy convention, so. Daħħaltom xorta? Le, ma daħħalni. Għaxu, mux it's a toy convention. Għaxu, beda jgħid, Jonathan Zamma fuq l-stil jamlu overseas. So, it's not a comic convention, it's a toys. Inti tmur emmek biex tixtri toys. Fil-fat kull ma zanżidu s-sandiħla eżebituri. Inti għandek kollezzjoni ta' toys eżebixija, you're welcome to come. Mela, u għet nifugaw għol għas-statwi. Għaxu ma s-statwi hemm gruppi ġifiri. Jek tri satwa wahda, un-bat prezent toys u d-diema, ġifiri immaġina ta' Lord of the Rings, ikollok il-Sauron, jew hekk, jew il-Saru, ma' bat ikollok il-toys. Jek ta' ġibi distajn ta' fenti ġibi il-toys u d-diema, għu għata għamela. Ma dak il-toys tijaw ma jistax jiru. Għalek le, naħseb għajkonna section ta' dissana vera. Apparti fera, tal-ħenza jem ċans id-damera, fera. Toys pal-mandek inta, dar muħbir mant il-mara, toċtik. Sorry, suġġet Toċtik, jina toys li għandi fijie, mumiex actually bil-verta dok l-istatu li għattejt inti tal-ħente dak. If you try them, it may be fun. Dak sħabi xtrawom li biex jitnejku. Ġifiri tejduna li għadek. Għandu, ma biex jitnejku, ma xtrawom li sħabi. We just emmek, I'm like, hey, thank you. Issa niprofa, issa nara. U tiegħi mumiex NFSW tiegħi, like, they're good. Adotluni. They're good.
right? Nix għanħorġ minna. U għaxan dwar statwi, right, mux jena. Xinu? Inta għandek statwi għar minn DA, inti naħseb. Le, mandi. Le, mandek. Ta' akwa mandek siħ. Le, għandi ta' konosuba tal-nisa kolla għandi ta' They're nice, man. Għandi kollezzjoni kbira. Bikini versions mandek. Allura ma tqox tik. Jien dawk għandi, jien dawk bistan. Mosħab il-xawam li. Mela, le, ma vera TOYCON kien suċċess, zommu għal-istess, I think I really like it. Grazzi jentom menna, naprezza mezz. Għax diki, bżon speċi sometimes we don't go overboard, għax ċertu affert tinsix, jina jien għandi l-familja u għaffretek, sometimes it's too expensive to go out. Bizzejet, anka tmur il-cinema, għadha fuq 70-80 euro minn. Tmur familja tiħa, popcorn da, jitlalek 80. Mela kem tista, da-zminiet kem tista tamel day, nights out. Mela, għanna ftit affarijiet, ġiġ questions mant il-viewers li għallurna. Mela, wieħed tisaqsini, kellek tażel bej Ninja Turtles, il-motur, u l-ġim, l-imtazel. Illa, You have to defeat xaħġa. Ma tiħal għazbiz da sekt ila. Ninja Turtles. Anka nġijek, nġizek Marcos, bla xej, bla ġim, xej. Ninja Turtles, le, Ninja Turtles. Ninja Turtles. Le, għaxej, le. Għalet, ma move on, next question. Umbat għara ġej. Bat għamlu follow-up mela. Mux għalek. Ninja Turtles. Puffy, dik la. Ninja Turtles, Puffy, jew Star Wars. La, madonna. Ghostbusters. It is very hard. Le, semmew li tlieta l-iktar diffiċli. Li taħseb. Taf li aram. Illa. I love them a lot, man. Ma tistax, imma jiwa ħanejda qoddim il-kamera skolla li għaw. Emmek qoddim dik sibi. U ħanejt il-għala. Imma lew ħanejt minuma, il-puffi. Iwa, ħafna jistaġbu il-puffi għal-kem ma tafux għandi l-kollezzjoni vera sabiħa. Issa, il-kollezzjoni biex I achieved it. Għadek għastaf kam għamil taffariet minn. Il-puffi, it's not Smurfs, dawk il-kollezzjoni tibda mill-50s jek minn s-sejr zbal, variations differenti, infittex minn pajizi differenti, għal għabad nil-bartu għornejda. Reċenti, variants li l-lum noħlom li nishtijom, variants li impossible biex jisibom, għandi per eżempju puff li għat maħarġu on sale, l-nis ġifiri n-nis mandomx, fil-fat għazzeba ma għandhom, għandi ġifiri windmill u kol taħħom laqat maħarġet for sale. Kienet avventura il-għala, għax meta xtrajt, intajt ma nis overseas, li isek tista' tgħid kellhom jiġu Malta biex jinnixtri minn għandhom. Per eżempju, kien hemm waħda minn Thailand, għandkom minn Thailand jew minn fejn hi Tajlandiża ma toqgħod Franza. Infaqt 200 euro minn għandha puffi qatt minn fi shipping x'inhu ġej, għax huma PVC ma meta tagħmelhom il-bulk they are heavy. Għattela shipping, għalt isma, where are you from? Għattela Malta jien. Għalt kont f'Marzu da. Marzu għalt li f'Ġunju ġeja Malta bi cruise. U ġabitom li it was nice to meet her u everything. Le, ma ismani. Per eżempju Ukoll, iġu n-nies iġbu li lots tal-puffi nibda nitċekja minn fejnum, da mandiġna, itfa qoddiemu. Fil-fat reċenti mux għanqot nisnejt laqqas. Naxxin nġib l-iktar puffurari bħalissa, proset Emporio Armani, dak tista takkwistaħ biss f'weekend li sar il-Ġappun jew iċ-Ċina, u minn ġabuli ġifiri qasbis t-nejta li ħadkum minn għandu ġifiri it was weird, imma taħħu li bi prezz vera tajjeb, vera ħebi bieħ bieċertifat kollox, il-lenti dan noċċali tijaw Emporio Armani u għol. Miki, sorry, Howard Versace, ma nafdek taċċit it-tawek. ċekjem riċenti Versace, għatta kif mxet jitlam, bat jeżat Emporio, tara kem nifemmu fuq il-moda u d-ditti. Mela puffi. Il-puffi, yes. Xtamel, kiku xaħat jitħollok fid-dar u jkissirlek il-collection. Għalli xkonta tħana għax il-collection. Mela. Kont tagħmel jekk xi ħadd jidħollok u jkissirlek il-collection. Ovvjament jekk naqbdu ġifieri. Jekk naqbdu. Tiġi l-ħabs. Jekk naqbdu asħat ma jkun jaffen spiċċa bis asħat ma jkun jaf kif spiċċa. Surprise CSI għandek taf tagħmel. CSI jien rajt Equalizer u John Wick qed ngħidilhom ġifieri bejniethom nista' nagħmel imma kieku ngħidlek jien nispiċċa noqgħod lilu mbagħad immut jiem partettek. Ġifieri definitely imma
Tipo alla John Wick, jispiċċaw. L-adrenaline rush li kellek. Minn dak it-tip. Għabel fl-antik, fi żmien Medjuevu, ma kienu xidendlu per eżempju the heads on a stake. Per eżempju, indendelilu mal-gallerija tad-dar tiegħi, ir-ras u hekk u nikteb in-nota. Ta' Pirates of the Caribbean, Pirates beware. Mela. I don't want to fuck with me. Eżatt, proset. U ħana bis fuq xi ħaġa li jekk intkom żgħar, insomma ta' jitħaq men, għanejt sana għaw ċunu ċej, ejja. Insomma, dal-podcast huwa 18 plus. Mela, kellek ideja ta' Funko Pops. Isma, dil-ħagġa. It would be nice, man, it would be nice. Kellek ġiviri ma' ħafna distributors tal-Funko Pops u għek ġiviri, kolħat ħabbi ċirbi. L-ideja. Funko Company għadni ma' tkellimx imma. That we should do porn star Funko Pops. Ġifiri, pala fa Divine, jennaf, Liza N, Sara J, u ek, ġifiri. U ħafna li palissa ġifiri xbum, daw l-affarijiet ta' Elvira, ta' CJ, ta' Chases. Per eżempju, da' xej add-ons fil-witch, tistaw t-immaginaw, intom xistaw. Kolom dik naqra fil-witch. Xie make-up nizel, per eżempju. Glow in the dark. U jkun hemm ukoll di il-Funko Pops għadhom qatt ma vintaw, per eżempju, jkun hemm the button to make magic. Per eżempju, le, somma ta' Grogu hemm. Tixel u tisma' imma fil-każ ta' di, tisma' per eżempju. Le, jkun hemm dik jew per eżempju kreative guy. Eżatt, xi ħaġek. Jaha stressa kieku diviv taf kemm isir miljonari. Paret iżiru men. Kienu ġibitni ta' glow in the dark. Mela, ta' glow in the dark, eżatt. Dik glow in the dark in the face, ġifieri. Jew jinkella the golden shower. Ġifieri. Umbat nifintaw pakruni the biggest Funko Pop 10 inch jew 18 inch. Eżatt. Kunu extended, per eżempju, extended boobs, per eżempju. Extended ass. Għalli ma taqqax jew hekk, ġifieri. Issa naraw jekk Funko Pop jekk narawhom għandek trademark. Ejdu nixteħsbu fuq di l-affarijiet, tidu tħallu xi feedback jew comments tistgħu tħallu fil-YouTube biex ta' sinjuri hawnhekk. Tixtiequ tixtru daw il-Funko Pops, Le, soġġett issa. Kull wieħed minnu l-favorit pornstar. Għalbu l-favorit. Min laqas nafs ismi, ma naċċekkjax ismijiet. Laqas Marcos. Mela. Le, jien bismiet ma nafx. La jien il-mistiet, Kendra Last. Kendra Last. Fittixa. Le, fittex xej, Marcos. Wara podcast. Jiena tiegħi personalment hija Violet Myers, the very famous like porn star. Intom ma tafux naħseb. Jiena bl-ismijiet, ma jiena. Ejja, ħammorru. There's nothing wrong in it, man. We're all adults u għaffariet. Bara Marcos. Ma like the oldies. Laqas ma tafx the oldies, inti the oldies ħaforsi. ħanajdlek, jien laqas ismek ma nafx kulta. Le, jiena bl-ismiet, niftakar meta jiġi xi ħadd u nipprova niftakar meta nnexxi li ngħid kuljum ma sew jien ismiet I'm not really. Xi darba trid tagħmel podcast ieħor fuq dil-affari. Dak biss, dak nagħmlu tkun ferak minn dak it-tip ta' dietro le quinte. Chiamami. Unt Marcus, l-aħħar wieħed. Ma jafx qal, ma jafx. Bugs Bunny. Lola Bunny. Marcus, tiġiġ tgħidli per eżempju għara Jessica Rabbit mhux sexy da? Uża microphone Marcus, shiny lek. Jessica Rabbit. Who framed Rosemary Rabbit? Eżatti. Il-microphone Marcus. Marcus, dejjem il-microphone. Ma l-mikrofoni għet ħaniklu. Le, ma konx għatik. Ma konx Neħki għatik, dejk ukoll. Memx għafet ħares lejna? Ma għafet ħares lejna, jien ħares lejna, memx għafet ħares lejna. Le, rridna l-muħ nara filming etiket il-Marcus. Għala, għajfrim, Dr. Rabbit kun ħana raħd il-ġimma jina. Konset raħd il-ġimma? Mbat waqaft. Għala. Għax mbat dejja, għana ma nafx għala. Dejjek Roger Rabbit tiħxeb. Melambat jismu. Melambat, għara l-vajra. El-vajra. Mistress of the Dark, meċ. Insomma, mela, issa ħanamlu trivia, għaxsar ħina trivia. Time for trivia, boy. Ej, ħana testjaw. Mela, ħana raw xenu ġej. Go. Mela, which rap singer appeared in TM Ninja Turtles?
Vanilla Ice. Which pizza chain is current the main sponsor of Teenage Ninja Turtles? Issa, issa. Pizza Hut. What is the name of the female Ninja Turtle? Pass. How many Mem options. How many live action movies are there? Il-lalu. 1, 2, 3, 4. Bil-moderni 5. Instead of ninja in the 90s show, what word was used? Teenage Mutant ċaħġa Turtles. Għamel skip, bro. Le. Hero. Dajjeb. What is the name of All Might's quirk? One for all. Okay. What is the name of He-Man's twin sister? Aurora, Shira. Who played Casey Jones in Teenage Mutant Ninja Turtles Out of the Shadows? Il-ġdid. Pass, le dik xejn. Sexy, heavy. Daqsek. Time's up. Għana antik l-axar wahda. Which animal is a main character in the alternative Ghostbusters cartoon? Gorilla. Tajjeb, daqsek. L-axar wahda mux għanamil għax overtime. Overtime. Ejdi, xorta għankonna fuq għanna dubaz. Għankom bil-ħim, Di ħafifa, di kont ġiba, zgur. Who wants to catch the Smurfs? Għalek, għatlek li fi. Fakkar nix kien jisimaj il-female karakter. Venus. Ej, all right. Venus. Edxwit. U hero dik, hero iwa u... Kamġa. Netnej bisma tajġ. One. Aspada Naħseb jgħat l-ewel. Stephen Amell. Stephen Amell. Għalep il-stil. Naħseb jgħat l-ewel, issa fil-verta. Le, James ma raħja. James ma, yeah. James ġab 8, dan naħseb ġab. Gargamel għaddal-ħin. Għandi skorbot nama. Season 1 daw. Ta' Gargamel għaddal-ħin. Le, tal-Gargamel fisse. 7 out of 10. 7 out of 10. Kiku, I'm good, man. Tak. Li daw kiku konna nilħu għadik. Ma daw jħsibu ma wġaba tajba dik. Anyway. Daw biex iġibu ma wġaba tajba. Eżat, ma kħarraj. Għanzu ma ġibta xumkien iktar. Ajwa, ġennu da. Mela dik li tal-FUNKO POPS. Tal-asla, tlaqna. Mela. Jena I-post for you. Guys, mela ningrazzjaw il-Panzer li ġimana. Tal-asla, was good. Mela, għati naqra plugs fej jista jisibuk u kollox. Jistaw jisibuni fej? Fej jista jifollowjaw kisibuk. Facebook, Instagram u TikTok ta' jisibuni pala l-Panzer. No worries, mandek xinkwiet. Mela, u Rasa koll. tal-programm u rġa ċemplu. U ningrazzjaw obviously sponsors nerġaw li huma Planet Console li huwa ħanu tal-geeks li tista' ssibuhom birkikara ħanu ġdid għandu kollox FUNKO POPS, Toys, G-Fuel, anka l-mugs li ġibna. VHS ukoll jekk tiġi. VHS ġabhom ġodda li huma mhux ġodda, ġabhom ħaġa ġdida li anka u ħafna collectibles qed jixtruhom. Ningrazzjaw solo Caffe għal Caffe li speċjali ħammurnieħu ieħor li se sibuh in-naxxar u passoltu jekk tridu tgħinuna minn €2 inqas ta' kafe, inqas minn presta kafe, tistaw tgħinu bil-Patrion tagħna ta' Jekk fisser. Thank you ħafna. Aħna narawkom next time. Trid tgħid xi ħaġa fl-aħħar mar inti. Mhux li jitħares. Le, il-Panzer ġaqgħod. Il-Panzer lejlek. La. U tili ħatgħallem jew. Għax Ashley biex jaħres. Il-face expressions da Ashley ta' meta jittellem tal-astra menna. Jiena kieku minni nagħmel album sieħ bil-face expressions ta' taħseb għala għamilt application biex indaħħal xi ħadd ieħor. Ħalli ma noqgħodx dejjem miegħek minn ta' nagħkom darb'oħra. Ciao, itfal credit. Ħalli ħaddejna qra inti ma' guys.